Id-djar fil-komunità għal persuni b'diżabilità huma mmirati biex l-istess persuni jkunu iktar inklużi fis-soċjetà tal-lum. Kien għal dan niskopri l-entità Hila fil-qosor għal Home to Independence and Limitless Abilities fetħet Casa Apa Bologna fil-Mosta. Ġanet Silvio li se tkun qed tmexxi l-istess dar fissret kif dawn it-tip ta' djar li l-gvern ukoll qed jiftaħ fl-irħula differenti jagħmlu differenza kbira. Ikunu kollox inklusiv fil-komunità, pereżempju, jekk ikollna residenti li jixtiequ joħorġu, hawnhekk kull ma tittamel toħroġ letteralment mill-bib ta' barra u għandek kollox viċin tiegħek. Dawn it-tip ta' djar ikunu magħmra bl-aħjar mod possibbli biex il-persuni b'diżabilità ikunu jistgħu jgħixu ħajja iktar komda u indipendenti. Aspett importanti f'dawn id-djar huwa l-ispazju u l-faċilitajiet biex ir-resident iħossu qed jimraħ f'aspetti ġodda. Il-persuni li ħajkunu hawnhekk stess jieħdu xi ħaġa huma lura magħhom, jiġifieri ħajkonna development life skills, ħajkonna affarijiet biex tistimula l-kreatività, eċetera. Għandna wkoll multi-sensory room li tintuża biex jekk il-persuna tkun daqsxejn anke overstimulated tkun tista' tikkalma. Kienu diversi n-nies li żaru l-post is-sibt filgħodu, fosthom persuni b'diżabilità flimkien mal-qraba tagħhom. Ġanet innotat kif djar bħal dawn jafu jġibu magħhom bidla fil-perċezzjoni lejn il-persuni b'diżabilità. Meta inti tiltaqa' mal-persuna, forsi fil-bidu jista' jkun tiġi blokkat li għax tara d-diżabilità, imma meta mbagħad tibda tirrelejta mal-persuna tinduna li hija persuna bħal kulħadd, anzi ħafna minnhom il-karattri tagħhom u l-intelligenza tagħhom huma anke above average.